Fisem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Nitolbuk mulej birek din il-banda l-ora. Nitolbuk mulej birek din il-banda l-ora li s-setti gwidana fil-pellegrinaġġi fil-ġlejn il-Madonna u nitolbuk li aħna meta nħarsu lejn din iġbija ta' ommok u nimxu waraja nitħeġġu ħerqa u xewqa kbira l-ġenna bi Kristu Sir. Bisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Puti jew nar furtijietna biex nitħejjew tajjeb għalli niċċelebraw il-misteru għal-Knisja. Nistqarradna li issa kollox il-komputi li jena ħafna bil-sib, bil-klien, bil-eħi u bil-ħallejt li tijaj, l-akbar tijaj. Għalek nitlob li nimħassa Marija del Verġni, l-anġu l-ħaddisin kollha u l-komputi biex tolbu għalija l-nurej għalla tagħna. Eħenna li Alla li jista kollox jaffrinna d-nubitna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Nitol. Għatinu Alla li tista kollox l-għajnuna taċ-tal tal-Verġni Mqazza Marija u ferraħna bil-ħarsin tagħha biex aħna l-fidili tiegħek neħilsu minn kull deni fuq l-art u naslu fil-għena ta' dejjem fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsalta fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qiegħed noffri din il-Quddisa skont l-intenzjonijiet kollha tagħkom u ta' dawk kollha li talbuna li tolbu għalija. L-ewwel qari. Elu il-ktieb ta' Tifna Mikea. Ira l-poplu tiegħek taħt il-xetru tiegħek, il-merħla, il-wir tiegħek. Maqtuha li jaġu l-foresta fil-qalba ta' ġnejna sabiħa. Jella tira l-basan u f'Gilad bħal fi żmien ta' dari. Urina ġubijitek għal meta ħriġt mill-Eġittu. Minnu Alla bħalek li neħi l-ħażen u jaħfer id-dnub li fdal virtu. U ma żammx il-korla tiegħu għal dejjem, għax lilu għax bijur il-ħniena. U jerġa' jħenna lina, jixħed ħużunitna taħt saqajh, jarmi ħtijietna kollha f'qiegħ il-baħar. Ġib ruħek ma' Ġakob bil-fedeltà, bil-ħniena ma' Abraw, bħalma ħlift il-missirijietna minn żmien il-qedem. Salm responsorjali, ngħidu fl-imkien, uri lilna mulej it-tieba tiegħek. Urejt imħabtek mulej li jartek, reġġajt il-Ġakob lura mill-Jassar, neħħejt il-ħtija tal-poplu tiegħek, firtilhom dnubietom kollha, reġġajt lura l-qilla tiegħek, taffejt is-saħna tal-korla tiegħek, ngħidu fl-imkien, uri lilna mulej it-tieba tiegħek. Reġġana għalli konna Alla tas-salvazzjoni tagħna, warrab minn fuqna l-qilla tiegħek, se tibqa' dejjem tinkorla għalina, se tibqa' dejjem tagħdak kontrina, ngħidu flimkien uri lilna mulej it-tieba tiegħek. Mhux inti li terġa' tagħtina l-ħajja biex jifraħ bik il-poplu tiegħek, uri lilna mulej it-tieba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina. Ngħidu flimkien uri lilna mulej it-tieba tiegħek. Alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja.
jekk xi ħadd iħobbni iħares kelmti jgħid il-mulej u missieri jħobbu u aħna niġu għandu. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Dak iż-żmien, kif Ġesu kien għadu qiegħed ikellem lin-nies, ġew ommu u hu. Waqfu barra u fitxew li jkellmuh. Xi ħadd qallu ara ommok u ħutek qegħdin barra jfittxu li jkellmuk. Iżdu jieġeb lil dak li kellmu qallu min hi ommi u min huma ħudi. Mbagħad mettidu lejn id-dixxipli tiegħu u qal dawn nara huma ommi u ħudi. Għax kull min jagħmel ir-rida ta' missieri li hu fis-smawiet dak huwa hija u oħti u ommi. Dini il-kelma tal-mulej. Ġesu kien jafsew min hija ommu u kien jafsew ukoll kemm hija għamlet ir-rieda tal-missier. Niftakru biss il-kelma li qalet lill-Anġlu Gabriel hawn il-qaddija tal-mulej ikun minni skont kemmtek. U l-kelma wkoll li qalet lill-qaddejja fit-tiġ ta' Kana għamlu dak li jgħidilkom hu. Mela l-Madonna mhux biss għamlet ir-rieda tal-missier imma wkoll tallimna nagħmluha. Il-mulej meta għallimna talba tiegħu għallimna nitolbu jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk daftar. Dan l-ispirtu aħna qed nibdew dan il-pellegrinaġġ. Min jaf kemm għandna xewqat fil-qalb tagħna. Forsi għandna xi mart ukoll il-mulej nixtiequ li jtaffina it-toqol tiegħu. Illum lill-mulej bl-interċessjoni ta' Ommu Marija ngħidulu għallimni nilqa' ir-rida tiegħek. Inti taf kemm aħna dgħajfin, għatina l-qawwa nagħmlu ir-rida tiegħek. Dan il-post il-Madonna sejħitilna għal-konverżjoni, għal-penitenza. Tatna sinjali żbieħ li aħna l-koll se niċċelebraw flimkien f'dawn il-ġranet. Mhux biss il-purċissjoni bid-dwal mixowla fidejna, aħna u ngħidu rożarju, mhux biss l-akkumpanjament li nagħmlu wara bina Ġesu ħaj fis-sagrament tal-Ewkaristija, imma wkoll il-ħasir ritwali li jfakkarna fil-Mamudija, il-ħasir bl-ilma mill-lajn li jindikat il-Bernadetta Subiru fl-1858. Urina ġubietek, minu Alla bħalek li jneħħi l-ħażen u jaħfer id-dnub lil-fdal wirtu. Aħna għandna din il-fidi fil-mulej sid tal-istorja li kapaċi jidħol fl-istorja, fil-ħajja, fil-qalb ta' kull wieħed waħda minna u jitrasforma. Il-qawwa li dak kollu li hu negattiv, ħażin, dnub, ibidlu fit-tajjeb, fis-sewwa, fil-grazzja. Ġib ruħek ma' ġogok bil-fedeltà, bil-ħniena ma' Abraham. Dana il-klim tal-profeta Mikeja, il-Madonna tfakru meta tfakkarna li l-ħnina tal-mulej tinfirex f'kull żmien u f'kull post. Ejjew f'riġlejn il-Madonna dan il-post fejn Bernadette Subiru kellha din l-esperjenza qawwija li tiddialoga mal-Mama ta' Ġesu għalkemm il-darba f'dan il-post, propju f'dan il-post. Ejjew nitolbu
li aħna wkoll fid-dialogu intimu ma' Ġesu nitalmu li biex inkunu ommu u oħtu u ħuħ irridu nagħmlu rieda tal-missier. U aħna li aħna dgħajfin u midinbin induru lejn ħnina tal-mulej li jieħu ħsiebu. Waqt li nresqu t-talb tagħna quddiem il-mulej bl-interċessjoni ta' Sitna Marija ta' Lourdes u ta' Santa Bernadetta Subiru nitolbuh ukoll li taf il-pjagi ta' Burta. Nitolbu għal-Knisja biex il-mulej ħarisa u jmexxija mad-dinja kollha. Nitolbu. Ismana nitolbu. Nitolbu għal-paċi biex jintemmu l-gwerer u l-ġlied u biex il-mexxejja tan-nazzjonijiet jaħdmu għall-għaqda tal-popli. Nitolbu. Ismana nitolbu. Nitolbu għal-morda kollha, dawk fi djarhom, dawk fi sptarijiet u dawk waħedhom biex il-mulej jagħtihom is-saħħa u l-qawwa li għandhom bżonn. Nitolbu. Nitolbu għat-tobba, infermiera, l-istaff mediku u l-volontira biex il-mulej jgħinhom u jieqaf magħhom fil-ħidma tagħhom mal-morda. Nitolbu. Nitolbu għall-għaqda fil-familji tagħna, għall-għaqda bejn il-koppji, għall-għaqda bejn il-ġenituri u t-tfal u għall-għaqda bejn l-aħwa. Nitolbu. Nitolbu għall-pellegrini kollha, għat-turisti u għal dawk li qegħdin ifittxu mumenti ta' mistrieħ u ta' għaqda mal-mulej biex isibu dak li qegħdin ifittxu. Nitolbu. Nitolbu għal pajjiżna biex il-mulej iberika, iħarrisa u jseddaqa fl-għaqda fost il-Maltin u Slim. Nitolbu. Slim għalik Marija, bil-grazzja Biblija mulejnija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-tifijak Ġesu. Għadisa Marija, għabalina milbi, issa fissija tal-Balkana. Nitolbuk mulej tilqat tal-Tana, li nofrulek l-interċessjoni qawwija ta' Sitna Marija ta' Lourdes u ta' Santa Bernadetta Subiru bi Kristus. Lija u tlieta nofrulek biralla. Nofrulek biralla tal-ħobb sant missjur, nofrulek tal-kalċi protlenek masur, min qalbna nofruhom
Nitolbu ħuti biex il-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollu. Il-qamulej jittalbu l-offerti li aħna il-fidili tiegħek qegħdin nagħmlulek fit-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija biex permezz tagħhom noġibuk u naqilgħu l-għajnuna tat-tjiba tiegħek bi Kristu Sib. Amen. Il-mulej magħhom nerfgħu lubna niżuħaj lill-mulej Alla Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħaj. Unfaħruk, inberkuk, unxandu l-kobor tiegħek fit-tifkira ta' Marija dejjem Verġi li nislek liben il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispiritu Santu u bla ma tifset il-glorja ta' ġbubita ta' lid-dinja d-daw ta' dejjem Ġesu Kristu Sibna. Bih faħru l-kobor tiegħek l-anġli, iħimunk id-dominazzjonijiet, jitredu qudiemek is-setat. Il-kol ferħana jfaħruk ismewwiet ma' serafin u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma' tagħhom il-qanitolbuk it-tifkir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Addis, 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 li Alla tal-Verġni, l-ispirati l-Mija bil-glorja tiegħek. Osanna, Addis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Addis għalek jitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal-ħobs, rat il-ħajn, qasam tal id-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalik. Ekku kol wara l-ikla għal-kalċi reġarat il-ħajja tal id-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li xerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan u l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddimek biex naqlu. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna b'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U taqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-isqof ta' din id-dioċesi Ġan Mark, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqni, mal-isqof Joseph li qed jgħinni, mal-isqof Anton u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'qutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu. Għati l-inna u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, fl-imkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, ma' Santa Bernadetta Subiru u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja.
għamel li magħhom infaħruk u nsebbħuk Ġesu Kristu ibni. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, blimkien ma' l-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu. Ifallimna u li nagħmlu l-liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna inti f'ismowi li tqaddes ismek, tiġi saltatek, ikun li trittik fis-sema hekk fl-ard. Offra ta' kuljum għatina llum. Għafrinna l-lumietna, ma nafru l-minuqati għalina, tal-daħalli tiġri, jizernisna u mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tibor li natijak il-paċi fi żmien, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għad lill-apposti tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħek. La tħares lejn nobietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-aħda li inti li fiha, inti taħxu s-sat għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħhom. Għatu l-paċi. Ħaruf talla li tneħħi d-domiet tad-dinja minn għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-domiet tad-dinja minn għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-domiet tad-dinja għalina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu li Alla l-ħasb, bil-mewt tiegħek ifrid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek eħlisni l-intieti kollha u minn kull ħażen. Żommi dejjem fidej lejn il-mandamenti tiegħek u tħallini qalb ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbu li din it-qalbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħek. Iżda ħnina tiegħek kun għalli għal-ħarsija u l-fejqan ta' ruħu u ġismu. Danu l-ħaruf tagħna, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħeni dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. U lejn mas'uli x'nitwaqqa s-sam tiegħek, iżda l-istima waħda. Insibu n-numru 112, naduraw jħobs tas-sema. No way. Adurawk jħobs tas-sema, protlima għaliz jedni, għalikla ġlidlom tikni. Inti al-Aqu
Amin Ra'at Bintila Shatal Hayim Natural Yahov Sasema Protima Valis Yetmi Natural Yahov Sasema Protima Valis Yetmi Yallati Yatarafo Fikitlu Umaheni الجسم تفشت فودك الجسم تفشت Nejdu flimkien. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem mqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artar, imbirek l-Ispiritu Santu Parakletu, imbirka l-kbira u Malla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlub glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Ugo, imbirek San Ġusepp Arus Kastismu tagħha, imbirek Alla fl-aġli u l-qaddisin tiegħu. Nitolbu. Arbinna mulej bis-sagrament tas-salvazzjoni fil-ċokontana nitolbuk biex aħna li ċelebrajna t-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija Malla ikun jisħoqilna l-dejjem il-frott tal-fidwa li tajtna bi Kristu Sina. Nitolbu issa l-pajjiżna billi nkantaw fl-imkien l-domani. Il-Lord helwa, Thank you.
ma'akum. Jiberikom Alla li jista' kollox il-missier u l-liber u l-Ispiritu Sant. Morru fil-paċi ta' Kristu. Marxa 59, Lave tal-Lut. Stima li kover imqazza, inti derfin Bernardina, Rotta min tal-Ordes, Nijim ħabtek Enturina. Lila dert min tax il-darba